Min kienet tassew Marija Magdalena? Inti lest li tiżvela dan il-misteru? Għal sekli sħaħ, l-istorja għaltilna verżjoni limitata ta' din il-figura importanti tal-Kristjaneżmu bikri. Imma xiġri kieku ngħidlek li hemm ħafna iktar wara din il-mara straordinarja. Marija taf Magdala ma kienx sempliċement segwaċi oħra tal-Ġess. Kienet mexxej karizmatiku, xhieda apostolika u profetes fil-Knisja Kristjana tal-bidu. Sorpriża, ux? Mara kif irnexxiela tikseb pożizzjoni bħal din f'soċjetà patriarkali bħal din. Il-verità li r-rwol ta' Marija Magdalena kien ferm aktar sinifikanti milli ħafna minna jirrealizzaw. Kienet hemm, flimkien ma' Ġess, mhux bħala sempliċi spettatur, imma bħala figura ċentrali fit-tixrid tat-tagħlim tiegħu. Qatt ħsibta li xi xbija ta' Marija Magdalena ġiet daqshekk distorta matul is-sekli. Għaliex mexxej daqshekk importanti tnaqqas għal figura marġinali fin-narrattiva mainstream. It-tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet teħodna fuq vjaġġ affaxxinanti fl-istorja tal-Kristjaneżmu li tiżvela veritajiet li ilhom moħbija. Marija Magdalena kienet vuċi qawwija, mexxejja rispettata, mara li sfidat il-konvenzjonijiet ta' żmienha. U dik hija biss il-ponta tal-iġeber. Hemm ħafna aktar xi jiskopru dwar din il-figura enigmatika li l-Knisja pruvat tħassar. Imma kif nistgħu nkunu ċerti li Marija Magdalena kienet tassew daqshekk importanti? It-tweġiba hija mitfuna fit-trab ta' żmien, litteralment. L-iskoperti arkeoloġiċi reċenti tefgħu dawl ġdid fuq din il-figura affaxxinanti u sfidaw dak kollu li ħsibna li nafu. Qatt smajt bl-Evanġelji mitlufa. Dawn it-testi antiki, moħbija għal sekli sħaħ, jiżvelaw ritratt sorprendenti ta' Marija Magdalena. Ritratt li jitbiegħ drastikament mixbija tradizzjonalment aċċettata mill-Knisja. Immaġina biss, dokumenti li jmorru lura għal bidu tal-Kristjaneżmu, ippreservati kontra kull mistenni, joħorġu biex jirrakkontaw storja differenti. Storja fejn Marija Magdalena mhix figura marġinali, imma protagonista ċentrali fin-narrattiva nisranija. Xi jgħidulna dawn it-testi dwarha? Liema sigriti jżommu? U għaliex din l-informazzjoni kienet moħbija għal daqshekk żmien? Dawn l-iskoperti mhux biss jisfidaw il-fejn tagħna ta' Marija Magdalena, iżda jġielna wkoll niddubitaw l-istorja kollha tal-Kristjaneżmu bikri. Dak li tallimna dwar l-ewwel snin tal-Knisja mhuwiex komplut. Hekk kif l-arkeoloġi qed ikomplu jħaffru, qed joħorġu aktar biċċiet minn dan il-puzzle intriganti. Kull skoperta ġdida tressaqna ftit eqreb lejn il-verità dwar Marija Magdalena u r-rwol kruċjali tagħha fit-twaqqif tal-Kristjaneżmu. U naħsbu li dan kollu kien moħbi eżatt taħt imnieħerna għal sekli sħaħ. X'iktar nistgħu niskopru dwar din il-mara straordinarja? Liema rivelazzjonijiet oħra jistennewna fil-paġni ta' dawn l-Evanġelji li ilhom mitlufa. Issa, ejja nagħtu pass lura u neżaminaw l-oriġini ta' Marija Magdalena. Min kienet qabel ma saret figura ċentrali fiċ-ċirku ta' Ġess? It-tweġiba tista' tissorprendik. Kuntrarju għat twemmin popolari, Marija ta' Magdala ma kienx mara ta' morali dubjuża jew prostituta ndima. Fil-fatt, l-evidenza tissuġġerixxi li kienet mara prospera minn Magdala, raħal żgħir tas-sajd fuq ix-xtut tal-Baħar ta' Galili. Tista' timmaġina din ix-xena. Komunità biżla fuq l-ilma, dajjes ġejjin u sejrin, riħa ta' ħut frisk fl-arja. Huwa f'dan ix-xenarju li nsibu liż-żagħżugħa Marija, mara ta' mezzi, imma tturmentata minn sfidi ta' natura spiritwali, mhux morali. Imma x'kien ifisser li tkun mara prospera f'dak iż-żmien u f'dak il-post? Kif kienet akkwistat il-ġid tagħha? U aktar importanti minn hekk, x'wassala biex tabbanduna dak kollu biex isegwi predikatur itineranti jismu Ġess. L-isfidi li ffaċċjat Marija kienu profondi u komplessi. Dawn ma kienux sempliċi kwistjonijiet ta' mġiba, kif ħafna hemmnu għal tant żmien, imma ġidiet interni, battalji spiritwali li kkun smawha minn ġewwa. Din ir-rivelazzjoni mhux biss tbiddel il-perċezzjoni tagħna ta' Marija Magdalena, iżda wkoll ġielna niddubitaw aspetti oħra tal-istorja biblika. Kemm ċifri oħra setgħu ġew interpretati ħażin matul is-sekli. Il-vjaġġ ta' Marija minn mara onja minn Magdala għal segwaċi devota ta' Ġess hija storja ta' trasformazzjoni personali u tkabbir spiritwali. Storja li għal żmien twil kienet mottija minn nuqqas ta' ftehim u interpretazzjonijiet żbaljati. Hekk kif niskopru l-identità vera ta' Marija Magdalena, liema sorpriżi oħra jistennewna. Liema veritajiet oħra moħbija qed jistennew li jiġu skoperti fil-paġni tal-istorja. Il-laqgħa bejn Marija Magdalena u Ġess kienet mument deċiżiv, mhux għaliha biss, imma l-istorja kollha tal-Kristjaneżmu.
Imma xġara tassew f'dik il-ġurnata fatali. Immaġina xena, mara turmentata, tiġġielet l-afflizzjonijiet li kienu qed jikkonsmawha minn ġewwa. Testi antiki jitkellmu dwar 7 demonjiet li ħakmuha. Imma dan xi jfisser verament? Jistgħu jkunu mart, trawmi emozjonali jew sfidi spiritwali veri. Il-fatt u li malli iltaqat ma' Ġess, Marija ta' Magdala esperjenza trasformazzjoni profonda. Ma kienx biss fejqan fiżiku jew emozzjonali, imma tiġdid spiritwali veru. Kif kellha tkun dik l-esperjenza għalija? Ġess li ma tip ta' f'qawwa wera biex ikkaġuna bidla daqshekk drammatika. Din il-laqgħa mmarkat il-bidu ta' fażi ġdida fil-ħajja ta' Marija. Min mara turmentata saret segwaċi dedikata u saħansitra saret waħda mill-sostenituri finanzjarji ewlenin tal-Ministeru tal-Ġess. X'kuraġġ irid ikunha biex tagħmel dan il-pass biex tħalli l-ħajja preċedenti tiegħek warajk u tħaddan triq ġdida. Imma Ġess għala għażel li jfejjaq lil Marija ta' f'Magdalena. U għaliex min-naħa tagħha iddeċidiet li tiddedika ħajjitha u r-riżorsi tagħha lilu. Liema kwalitajiet rat fih li jispirawha biex tagħmel bidla daqshekk radikali. L-istorja ta' Marija Magdalena tfakkarna li trasformazzjoni hija possibbli li ħadd ma qul il-in mill-fidwa. Il-vjaġġ tiegħu mill-afflizzjoni għad-devozzjoni huwa xhieda qawwija tal-impatt li Ġess kellu fuq il-ħajja li mess. U naħseb li kollox beda b'data. Laqgħa li kienet se tbiddel mhux biss il-ħajja ta' Marija Magdalena imma triq tal-istorja reliġjuża. Liema laqgħat trasformattivi oħra setgħu seħħew fl-ewwel jiem tal-Kristjaneżmu stejjer li qed iridu jingħadu. Issa naslu għal wieħed mill-aktar aspetti intriganti u kontroversjali tal-istorja ta' Marija Magdalena, ir-relazzjoni tagħha ma' Ġess. X'kienet in-natura vera ta' din ir-rabta li tant affaxxinat u qasmet l-opinjoni tul is-sekli? Testi antiki skoperti reċentement jiddeskrivu lil Marija Magdalena bħala nsieħban ta' Ġess. Imma dan xi jfisser verament? Kienet referenza għal relazzjoni romantika, kif jispekula xi wħud, jew xi ħaġa aktar profonda u spiritwali. Huwa importanti li wieħed jinnota li m'hemm l-ebda evidenza konkreta ta' relazzjoni romantika bejn Ġess u Marija Magdalena. Madankollu ma jistax jiġħad li kien hemm rabta speċjali bejniethom, rubija li tmur lil mis-sempliċi relazzjoni bejn l-imgħallem u d-dixxiplu. Aħseb għal mument xi jfisser li tkun sieħban f'dak il-kuntest storiku u kulturali. Din hit denominazzjoni kif iddifferenzjata minn segwaċi oħra ta' Ġess. U għaliex din l-informazzjoni ġiet imrażna għal daqshekk żmien? L-intimità spiritwali bejn Ġess u Marija Magdalena hija evidenti f'diversi testi tal-qedem. Hija ta' spiss tidher ħdejnu f'mumenti kruċjali, turi livell ta' fejm u fiduċja li ftit dixxipli oħra jidhru li għandhom. Imma għaliex din il-prossimità ħolqot tant kontroversja? Għala l-idea ta' mara li tokkupa post daqshekk qrib Ġess kienet daqshekk diffiċli għal xi wħud biex jaċċettawha. U din ir-relazzjoni kif influwenzat ir-rwol ta' Marija Magdalena fl-ewwel snin tal-Kristjaneżmu. Hekk kif nesploraw dawn il-mistoqsijiet, aħna mistiedna nerġgħu neżaminaw il-perċezzjonijiet tagħna stess dwar it-tmexxija spiritwali, l-ugwaljanza bejn is-sessi u n-natura tar-relazzjonijiet umani. L-istorja ta' Marija Magdalena u Ġess tisfidana biex inħarsu lil hinn mill-interpretazzjonijiet simplistiċi u nikkunsidraw il-kumplessità u l-profondità tar-relazzjonijiet umani, anke dawk mifrudin minna b'żewġ millenji. Liema rivelazzjonijiet oħra dwar din ir-relazzjoni straordinarja qatt iridu joħorġu fid-dawl. U dawn l-iskoperti kif jistgħu jbidlu l-fejm tagħna mhux biss ta' Marija Magdalena, imma ta' Ġess nifsu u l-bidu tal-Kristjaneżmu. Issa wasalna f'mument kruċjali fl-istorja tal-Kristjaneżmu, il-qawmin ta' Ġess. U min kien hemm fl-ewwel fil-lira ta' dan l-avveniment straordinarju? Marija Magdalena. Immaġina xena, il-ġnien fis-sebħ, il-qabar vojt, il-konfużjoni inizjali u l-biża'. U mbagħad laqa li tbiddel kollox. Marija ta' Magdala ssir l-ewwel xhud tal-qawmin ta' Ġess. Imma għaliex tagħha? Għaliex le Pietru, jew Ġwanni, jew xi wieħed mill-eqreb dixxipli l-oħra. Dan il-mument singular tal-il Marija Magdalena titlu notevoli, Apostlu tal-Apostli. Aħseb dwar il-kobor ta' dan. Mara, soċjetà dominata mill-irġiel, tirċievi l-unur li tkun l-ewwel li tħabbar l-aktar aħbar importanti tal-fidi nisranija. Imma x'raret eżattament dakinhar? Kif kienet din il-laqgħa ma' Ġess xoxtat? U kif irnexxielha tikkonvinċi lid-dixxipli l-oħra li fil-bidu ddubitaw mix-xhieda tagħha? Il-kompitu ta' Marija ma kienx faċli. Hija kienet inkarigata li tħabbar lil xoxt lid-dixxipli l-oħra li ħafna minnhom kienu xettiċi dwar ir-rapport tagħha.
kif ħassita dwar li ġordin ir-responsabilta enormi. Li ma kliem użat biex tiddeskrivi dak li ma jistax jiddeskrivi. Dan il-mument jiddefinixxi mhux biss ir-rwol ta' Marija Maddalena fl-istorja nisranija, iżda wkoll iqajjem mistoqsijiet importanti dwar ir-rwol tan-nisa fil-Kristjaneżmu bikri. Għaliex din il-parti kruċjali tal-istorja ġiet imnaqsa għal daqshekk żmien. U dan xejdilna dwar l-ugwaljanza u t-tmexxija femminili fl-ewwel żminijiet tal-Knisja. Il-kuraġġ u l-fidi ta' Marija Maddalena f'dan iż-żmien kritiku huma tassew ta' ispirazzjoni. Hija affaċċjat nuqqas ta' twemmin u xettiċiżmu u baqgħet soda fix-xhieda tagħha. Il-persistenza tiegħu bidlet il-kors tal-istorja. Liema lezzjonijiet nistgħu nitgħallmu llum mill-esperjenza ta' Marija Maddalena. L-eżempju tiegħek ta' kuraġġ u fidi kif jista' jispirana fl-isfidi tagħna stess. Wara l-qawmien, l-istorja ta' Marija Maddalena ma tispiċċax. Fil-fatt, dan huwa fejn jibda l-vjaġġ veru tiegħek bħala mexxej fil-Kristjaneżmu bikri. Imma x'sehem eżatt kellha f'dan il-perjodu kruċjali. Immaġina l-ewwel żminijiet tal-Knisja, moviment imwieled li qed jiffaċċja persekuzzjoni u xettiċiżmu. F'nofs dan it-taqlib, insibu lil Marija Maddalena mhux bħala figura periferali, imma bħala mexxej attiv u influenti. Hija pritkat, mexxiet u espandit il-moviment Kristjan, ħafna drabi tiffaċċja reżistenza mhux biss mid-dinja ta' barra iżda wkoll miċ-ċirku ta' dixxipli tagħha stess. Xi dixxipli għal rreżistu t-tmexxija tiegħu. Kien minħabba s-sess tagħha jew kien hemm xi ħaġa oħra fil-logħb. Aħseb fl-isfida li ffaċċjat Marija Maddalena, mara li tieħu rwol ta' tmexxija f'soċjetà patriarkali, tipritka messaġġ radikali ta' Messija xoxtat. Kif irnexxiela teleb dawn l-ostakli u semma leħinha. Testi antiki jagħtuna ħiel ta' dibattiti jaħarqu bejn Marija u dixxipli oħra, partikolarment Pietru. Liema fehmiet differenti kellhom dwar il-futur tal-moviment Kristjan. U dawn id-differenzi kif sawru l-iżvilupp bikri tal-Knisja. Ir-rwol ta' Marija Maddalena fl-espansjoni tal-Kristjaneżmu bikri huwa storja ta' kuraġġ, perseveranza u tmexxija viżjonarja. Hija mhux biss sammet il-messaġġ ta' Ġess Ħaj, imma interpretat u wessatu b'modi uniċi. Imma għaliex din il-parti tal-istorja tagħhom ilha mottija għal daqshekk żmien. X'impatt kien ikollu fuq l-iżvilupp tal-Kristjaneżmu kieku r-rwol ta' tmexxija tiegħu kien ġie rikonoxxut u ċċelebrat bis-sħiħ matul is-sekli. Hekk kif nerġgħu niskopru l-istorja vera ta' Marija Maddalena, aħna mistiedna naħsbu mill-ġdid mhux biss il-passat, iżda wkoll il-preżent u l-futur. Liema lezzjonijiet nistgħu nitgħallmu mit-tmexxija tiegħu. L-eżempju tiegħek kif jista' jispira lil mexxejja reliġjużi llum, speċjalment lin nisa. Il-vjaġġ ta' Marija Maddalena, minn segwaċi għal mexxej, minn xut għal predikatur, huwa xhieda tas-saħħa tal-ispirtu uman u tal-ħila ta' persuna waħda li tagħmel differenza fid-dinja. L-istorja ta' Marija Maddalena hija xhieda qawwija tal-kumplessità u r-rikkezza tal-Kristjaneżmu bikri. Il-vjaġġ tagħha, mill-afflizzjoni sa tmexxija, jisfida l-perċezzjonijiet tradizzjonali tagħna u jistedinna nikkunsidraw mill-ġdid ir-rwol tan-nisa fit-tiswir tal-fidi nisranija. Hekk kif skoperti arkeoloġiċi ġodda u studji akkademiċi qed ikomplu joħorġu, il-fejm tagħna ta' din il-figura straordinarja se japprofondixxi u jespandi biss. Il-wirt ta' Marija Maddalena mhuwiex biss kwistjoni ta' interess storiku, iżda għandu implikazzjonijiet profondi għall-Kristjaneżmu kontemporanju. It-tmexxija, il-kuraġġ u d-devozzjoni tagħhom joffru mudell ta' ispirazzjoni għal dawk kollha li jemmnu, irrispettivament mis-sess jew l-istatus soċjali. Billi nirrikonoxxu u niċċelebraw ir-rwol kruċjali tagħhom, inwittu triq għal fejm aktar inklużiv u ekwu tal-fidi nisranija. Hekk kif nagħlqu l-esplorazzjoni tagħna tal-ħajja ta' Marija Maddalena, nibqgħu b'aktar mistoqsijiet milli tweġibiet. Imma forsi dan hu r-rigal veru tal-istorja tiegħu, l-istedina biex inkomplu nfittxu, nistaqsu u nikbru fil-fejm tagħna. Il-vjaġġ tiegħu jfakkarna li l-fidi hija tfittxija kontinwa għal verità u t-tifsira, vjaġġ ta' għarfien li jkompli jisfida u jispirana 2000 sena wara. Jalla l-istorja ta' Marija Maddalena tkompli tispiċċa f'moħħna u f'qalbna, tispirana biex inħarsu lil mill-ovvju, niddubitaw dak stabbilit u nfittxu fejm aktar profond tal-fidi u l-istorja tagħna. Jalla nġorru magħna l-kuraġġ u d-devozzjoni ta' Marija Maddalena fil-vjaġġi spiritwali tagħna stess. Sal-laqgħa li jmiss tagħna.